Bħalli kieku mhux biżżejjed li l-ħabib tal-Prim Ministru Kert Farrugia se jkun qed jaqla sa 500 euro kuljum bħala kap eżekuttiv ta' Malta Enterprise, issa sar magħruf ukoll il-kuntratt tiegħu jinkludi termini meqjusa bħala uniċi. Fost l-oħrajn f'każ li jirriżenja wara sentejn fuq inizjattiva tiegħu, il-kuntratt jippermettilu li jirċievi somma ta' 130,000 euro li tagħha lanqas biss jiġi ntaxxat. Jekk tkun Malta Enterprise li tiddeċiedi li titterminalu l-kuntratt, Kert Farrugia mhux biss jieħu l-paga sal-kumplament tat-terminu tiegħu imma wkoll paga ta' sentejn oħra. Dan jista' jfisser madwar $250,000 euro. Kert Farrugia jista' jikkwalifika wkoll għal performance bonus ta' 20% fuq il-paga bażika tiegħu ta' 100,000 euro. Din id-deċiżjoni, kontrarju għas-soltu, tittieħed miċ-chairman mhux eżekuttiv li huwa appuntat politikament u mhux mill-bord tad-diretturi kif isir normalment. The Times tkellmu ma' esperti tar-relazzjonijiet industrijali u r-riżorsi umani li baqgħu sorpriżi b'dak li ddiskrivew bħala termini uniċi li jxaqilbu biss lejn Kert Farrugia u li mhux neċessarjament huma fl-interess pubbliku. Wieħed minn dawn is-sorsi saħansitra qal li fil-karriera twila tiegħu qatt mara kuntratti li jxaqleb daqshekk lejn l-impjegat lanqas fis-settur privat. Iffaċċjati mill-kritika, il-Prim Ministru Joseph Muscat u l-ħabib tiegħu Kert Farrugia taw 3 verżjonijiet differenti. Kert Farrugia, ex-kap tal-komunikazzjoni tal-Prim Ministru, għalilna biex naraw id-dettalji pubblikati f'The Times of Malta. Tista' tiċċekkja bil-qalb kollha, tista' taqra l-artiklu sew li ħareġ tinduna li hija gidba. Biċ-ċifri f'The Times jindikaw li Kert Farrugia jista' jirċievi paga sa 180,000 euro. Staqsejna l-Prim Ministru li spiċċa jgiddibhom. Xi kwalifiċi għandu Kert Farrugia biex jieħu pakkett finanzjarju li jisterħaq il-180,000 euro? L-ewwel nett tafu sewwa li hija gidba dik. Finalment, f'tentattiv id-disprat li jiddevja u jdawwar il-fatti, il-Prim Ministru spiċċa jikkontradixxi lilu nnifsu f'temp ta' ftit sekondi u tat-tielet verżjoni fi ftit sigħat. Mhux veru, anzi Kert Farrugia qal li t-tabella li ġiet pubblikata fit-Times hija misleading. Il-kuntratt qiegħed għandkom, qiegħed għand it-Times. Il-fondi ta' Malta Enterprise li timpjega lil Kert Farrugia huma fondi pubbliċi. Dan ifisser li Kert Farrugia qed jitħallas mit-taxxi tal-poplu Malti u Awċi.